Id-dwana interċettat kontejner ieħor ġej mill-Kanada fit-triqtu lejn il-Kuwait b'żewġ vetturi misruqa. Dan wara li l-istess dipartiment intensifika l-ħidma tiegħu f'dan ir-rigward hekk kif l-aħħar jiem inqabdu ma' 88 karozza misruqa mill-Kanada b'ħafna minnhom jiġu interċettati fil-Port Hilles ta' Malta. Fil-fatwa news segwa mill-qrib il-ftuħ tal-kontejner li issa tiġi investigat kemm il-Pulizija Maltija u anke dik Kanadiża. One News żar it-taqsima ta' dwana fil-Port Hilles fejn hemmhekk iltaqa' mal-kap tal-operat George Aġus. Aġus spjega mill-bidu tal-aħħar il-proċess li għaddi minnu kontejner malli jidħol fil-Port Hilles. Huwa beda billi spjega li malli nqabdu affarijiet illexti b'mod regolari minn pajjiż partikolari bħalma ġara f'dan il-każ fejn numru ta' karozzi misruqin instabu ġejjin mill-Kanada jibdew jiġu skrutinizzati aktar containers ġejjin minn dak il-pajjiż. Komplejna nfittxu permezz tal-analiżi tar-riskju permezz tas-sezzjonijiet tagħna speċjalizzati b'dan ix-xogħol tal-monitoraġġ tal-containers kif ukoll tal-scanning u flimkien wasalna l-total ta' 24 container, 42 vettura misruqin iddikjarati mill-awtoritajiet Kanadiżi li kienu qed jiġu in transitu fil-Port Hilles ta' Malta tagħna. Fil-fatt is-sur Aġus spjega li kruċjali biex dawn jinqabdu huwa skener avvanzat li jieħu ritratt ċar ta' xemm ġewwa l-container qabel dan jinfetaħ mill-uffiċjali ta' dwana dan biex l-ewwel net jassiguraw li ma hemm l-ebda affarijiet ta' periklu fih filwaqt li jqabblu l-affarijiet ġewwa fih ma' dak li huwa ddikjarat. Minn hemmhekk l-uffiċjali ta' dwana proċedew billi qatgħu s-siġil tal-container li fih kien hemm il-vetturi misruqa. Finalment infetħu l-bibien u ma wiċċna sibna żewġ vannijiet tal-għamla Ford F-150 biex bekk issa n-numru ta' vetturi misruqa li qabdu fil-Port Hilles ta' Malta telgħu għal 44. Hemmhekk kif rajna hemm żewġ vetturi b'żewġ numri ta' identifikazzjoni, issa aħna mill-investigazzjoni u l-kooperazzjoni internazzjonali li teżisti fid-dinja tal-lum globalizzata, id-dinja saret villaġġ wieħed, aħna jkollna riżultati mill-awtoritajiet Kanadiżi għax fil-fatt dan il-container ġej mill-Kanada u sejjer l-istess rotta li sibna fil-containers l-oħrajn ta' qabel. Grazzi għal dan il-proċess ta' skrutinju effettiv fil-ħidma tad-Dipartiment ta' Dwana u anke tal-Pulizija Maltija fl-aħħar jiem irċevit ukoll rikonoxximent mill-Pulizija Reġjonali ta' York fil-Kanada. Fil-fatt il-Pulizija Kanadiża qalet li rnexxielha tarresta 9 persuni li kienu involuti f'dan is-serq ta' karozzi li mbagħad jittieħdu barra mill-pajjiż u jinbiegħu. 3 persuni minnhom kienu arrestati f'Quebec u nħarġu 53 akkuża.